huwa ex-attivist laborist li saf tiċċurilu kien saħan sitra il-president tal-Kumitat Lokali Laburista ta' Ħalkirkop. Richard Araf, Richard Araf li l-politika ta' Muscat hija mibnija fuq l-erq u kellu l-kuraġġ li jgħidlu Prim Ministru mhux ser titħaq iżjed bija u jien mhux ser nibqa' nappoġġjak. Illum Richard qiegħed fostna f'din is-sala u qiegħed jagħmel l-ewwel pass tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Richard sab il-bieb ta' dan il-partit miftuħ beraħ u ser ikun qiegħed jaħdem magħna fix-xhur u snin li ġejjin. Il-preżenza tiegħu għaw hija prova ħajja li l-Labour ma jistax jibqa' jieħu n-nies tiegħu for granted. Il-preżenza ta' Richard Hawn hija wkoll prova ħajja li aħna ser inkunu proattivi biex niltaqgħu u nitkellmu ma' dawk li dejjem ivvutaw Labour. Ħbieb tiegħi Laburisti, il-partit tagħkom kien jgħajjar lil taqablu bil-klikek. Araw min illum qiegħed jinqeda, illum tfaċċat klikka ta' nies li qed jaħtfu kollox. Jiklu mhux bħal wieħed, mhux bit-tnejn imma b'ħafna ħluq u jilbilgħu l-eluf u issa l-miljuni ta' euro. Dawn huma grupp ta' nies li tfaċċaw issa flek imsejjaħ Moviment ta' Muscat. Jien mhux nirreferi għall-eluf li votaw l-ewwel li votaw Labour għall-ewwel darba u għamlu hekk għax ġenwinament ħasbu li jkunu aħjar. Lil dawn inselmilhom, nirrispettom u ngħidilhom li l-messaġġ li għaddejtulna fl-elezzjoni wasal u aħna qed nimbidlu. Lil dawn ngħidilhom jiddispjaċina li kultant il-bidla u x-xogħol li jsir hawn għadhom mhux inħassu biżejjed hemm barra. Nassigurakom però li aħna qed nagħmlu u ser inkomplu nagħmlu ħilitna kollha biex kulħadd iħossu komdu u parti minn dan il-partit. L-appell tiegħi lejkom huwa biex tiftħunna l-bibin tagħkom. Ħalli magħkom niddiskutu biex tgħinuna nimmeljoraw il-ħidma tagħna. Għandna bżonn ħafna il-kontribut tagħkom biex aħna nkomplu niġġeddu. L-aħħar appell tiegħi huwa lejn dawk il-Laburisti, Laburisti ġenwini li qed jisimgħuna u li dejjem ivvutaw Labour. Jiena nifhem kemm huwa diffiċli għalik illi qed tismana biex tivvota lill-Partit Nazzjonista. Nistiednek però tħares lejn Richard u bħalu għamel il-kuraġġ u tkellem permezz tal-vot tiegħek. F'din l-elezzjoni għandek ċans turi id-diżapprovazzjoni tiegħek għal mod kif qed tkun trattat mill-Gvern. Jekk tal-Labour daħqu bik għal darba darbtejn u dak li weduk qabel l-elezzjoni ġenerali u qabel l-elezzjoni tal-MPs ma tawulekx, nistiednek biex fil-11 ta' April tibatilhom messaġġ permezz tal-vot tiegħek u għejdilhom li toħdunx for granted. Fil-11 ta' April inaqgħad ma' Richard, ma' oħrajn u magħna biex il-kol flimkien nagħmlu d-differenza. Grazzi ħafna.